Qabad ritmu tajjeb it-tħaffir ta' mina taħt l-art li se taqqat l-impjant ta' Reverse Osmosis ta' Pembroke ma' riserva tal-ilma f'Taqali. Il-mina li kważi tħaffret nofsa għandha lan li tiffaċilita d-distribuzzjoni u ttejjeb il-kwalità tal-ilma tax-xorb madwar il-Gżejjer Maltin. Waqt żjara li l-Ministru Joe Mizzius, Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia għamlu fuq il-land tax-xogħol, ġie spjegat li l-ilma mhux se jibqa' jgħaddi minn pajpijiet tal-ħadid, iżda minn sistema li mhux se jkollha bżonn li tikkundizzjona l-ilma bil-kimiċi. Il-kap eżekuttiv tal-korporazzjoni Richard Billocca qal li l-proġett mistenni jitlesta fi żmien 2 u nofs. Ħankunu din ngħaddu sistema ta' pajpijiet ġodda, pajpijiet magħmulin mill-fiberglass, ġifieri l-ilma nkunu nistgħu ngħadduh pur mingħajr ma nżidulu xejn. Mbagħad jitħallat Taqali mal-ilma tal-pjan biex dik il-ġebla li nżidu llum aħna dik joħodha b'mod naturali mill-ilma tal-pjan. Dan se jkun ifisser savings kbar kemm minħabba l-ilmina mhix se titla' minn fuq l-olja tan-naxxar ma ħatitla bl-iktar mod ideali u anke minħabba li ma nkunux qed inżidu kimiċi li m'hemmx għalfejn inżiduhom aħna mal-ilma. Bħalissa l-ilma li qed jasal fid-djar tal-familji Maltin huwa tajjeb għax-xorb u pur, iżda ħafna jilmentaw mit-toma. Is-Sur Billocca sostna li b'dan il-proġett kull dar se jkollha kwalità ta' ilma aħjar. Kulħadd ħajkollu l-istess blend, ġifi fejn illum eżempju jekk inti toqgħod Pembroke qed tieħu ilma mod u jekk inti qed toqgħod Ħattar qed tieħu ilma mod ieħor dik ħadd tispiċċa għax kulħadd ħajkun qed jirċievi l-istess kwalità ta' ilma. Il-proġett huwa wieħed minn sensiela b'investiment ta' aktar minn 130 miljun euro fosthom proġett li se jnaqqas il-konsum tal-enerġija bin-nofs. Fl-impjant ta' Pembroke il-ħaddiema tal-korporazzjoni din jibnu magni ġodda li ma magni serituna kważi d-doppju ilma bl-istess ammont ta' enerġija, ġifieri dawn huma savings kbar kemm minnaħa ambjentali u anke ekonomiku li ma savings aħna din nadduhom direttament lin-nies b'servizz iktar sikur u b'servizz ta' kwalità aħjar. Il-Ministru Joe Mizzi qal li l-impenn tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tirrifletti wkoll l-impenn tal-Gvern f'dan is-settur. Se jkollna sigurtà wkoll iktar tal-ilma jekk jaqla xi inċidenti jew xi dawn offert bħal daw illi il-flow tal-ilma jibqa' għaddejja għal diversi areas sala ma jkunx dik il-problema wkoll. Barra minn qed nilqu wkoll għażmiet li ġejjin kulħadd jaf l-ammonti ta' turisti li ġejjin fil-pajjiż, il-pajjiż qed jiżviluppa allura bil-forsi ta' minn dal-investiment. Allura qed nagħmlu dal-investiment u f'dawn l-4 snin se jkun hemm kambjament totalment fil-qasam fejn jidħol l-ilma u d-drenaġġ. Il-proġett ta' aktar minn 130 miljun euro huwa kofinanzjat minn fondi Ewropej. Bis-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia jisħaq illi dan mhux se jkun l-unika mod kif l-Ewropa se tgħin lil pajjiżna f'dan il-proġett. Fuq livell Ewropew, mhux biss fondi Ewropej, imma qegħdin naraw ukoll illi x-xogħol li tagħmel il-Water Service Corporation qed jiġi mħares u osservat ukoll minn sħabna l-Ewropej. Fil-fatt semmejt illum illi sħabna l-Ewropej, pajjiżi membri stati oħra qed iħarsu lejn Malta bħala l-benchmark ta' kif għandek timxi l qudiem fil-qasam tal-ilma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.